Preview. Preview. Wara nofsinhar it-tajjeb il-kulħadd kamra sportiva ma nistgħu anke mhumiex nittama li qed inkawdu l-weekend flimkien ma' tagħkom qabel nibda llum jiċċelebraw l-Inter ir-reb tal-Scudetto nerġa' nawgura li sħabi l-Interisti għar-reb tal-20 kampjonat u jiġi ċċelebrat b'mod ta' rispett u dinjità. Torino 3 Milan 1 ma tantx hemm xi tgħid performance diżastruża immens u nittama illi wara l-bieraħ is-sajf li ġej isiru il-bidliet li tant hemm bżonn. Mhux biss fl-attakk u fid-difiża imma f'kull dipartiment għaliex il-bieraħ il-Milan mhux kienu qegħdin jilagħbu l-plejers qishom tiġiġ. Fil-vera sens tal-kelma tiġiġ, espressjoni ħafna li nogħbod nuża, però fir-realtà irridu nammettu illi dan mhux performance tat-tim ta' Milan. 2-0 sal-ewwel ħafna it-taras taħwit fid-difiża, passes ħażin, xuttijiet bla doċċ, ġifieri għamilna lob kif naħseb laqqas tfal tan-nursery ma jilagħbu lob disastrus daqs jekk imbagħad tlieta b'xejn u mbagħad kien hemm penalt laqqas tiskor Ismail Benacer u l-logħba ntemmet 3-1. L-unika plejer li ħanati mertu minn ħadd Milan huwa ħadd ħlief Pulisic, Christian Pulisic, illi għalija huwa l-aqwa acquist li għamilna fis-sajf biex ma ngħidx l-unika għax onestament s'issa fl-ewwel sena ħadd ma impressjona, però nemmen illi hemm ħafna xogħol x'isir. Il-bieraħ komplet nikkonferma li hemm xi ħaġa ħażina fit-tim u milli kif jidher wasal l-aħħar żmien tal-coach Stefano Pioli illi mistenni jitħabbar it-tluq tiegħu aktar din il-ġimgħa. Ma tantx għandi ħafna xi ngħid dwar dak illi seħħ il-bieraħ ġewwa Turin ħlief jiddispjaċini għas-support fl-aħħar mill-aħħar il-plejers jitilqu u jmorru però s-support għat-tim jibqa' hemm. Nittama illi l-weekend li ġej kontra Salernitana nagħlqu bit-tajjeb ikolli nagħti performance once again lit-tim 1.5. Mhux għax irid inkun pessimist, però il-verità hija illi ma tistax tgħid xejn pożittiv dwar il-performance tal-bieraħ in-nofs miftuħ, Sportiello bir-rispett kollu qas kien hemm noqqas ta' komunikazzjoni, jiġifieri performance diskustanti. Nittamaw illi konna rax ta' dawl bażla tajba ta' coach ġdid u mhux id-diriġenza għammiela illi għandna tagħżel coach tal-inqas. Nittama li tkun coach ta' livell jekk inti dħalt għal tim glorjuż bħal Milan jiena nemmen illi inti trid iddaħħal dejk fil-but u toħroġ il-flus biex tagħti ferħ lit-tifożi tiegħek. Jiena minix ħanoqgħod ngħid u ndur mal-lewża, però hemm bżonn illi plejers ta' kwalità u nittama illi ma nbigħu xi plieb bħal Theo Hernandez illi kien pjonier dan l-istaġun. Jiena dak kien kollox minn ħadd tiegħi m'għandix ħafna xi ngħid ħlief illi nistedinkom tkomplu ssegwu il-YouTube channel tagħna. Jiena dak kien kollox minn ħadd tiegħi, grazzi u l-ħadd tajjeb il kulħadd.